Id-deputati tal-Partit Nazzjonalista eletti friski jinsabu f'kunflitt dirett bejniethom, hekk kif diġà sseparaw ruhom f'żewġ fazzjonijiet. Dan hekk kif 18 il-deputat jinsabu maqsumin bejn tal-establishment u dawk ta' kontrihom. Hekk irrapportat il-Gazzetta Kulħadd li wriet kif issa r-riżultat elettorali wassal biex iż-żewġ fazzjonijiet għandhom numru ta' deputati ugwali li huma f'battalja mal-fazzjoni l-oħra. Dan hekk kif minn 35 rappreżentant li tgawdi b'kollox l-oppożizzjoni f'din il-leġislatura mill-inqas nofshom diġà huma parti minn żewġ fazzjonijiet ewlenin. Issa bdiet il-pressjoni biex in-nofs l-ieħor tal-grupp parlamentari isib postu wkoll f'waħda miż-żewġ fazzjonijiet. Il-kulħadd irrappurtat kif it-turbolenzi interni bdew jinħassu meta l-Partit Nazzjonalista falla milli jinforma fil-ħin lill-Kummissjoni Elettorali li ma' distretti kien se riċiedi s-siġġu tal-kandidati tiegħu li telgħu fuq żewġ distretti. Argumenti u pressjonijiet miż-żewġ fazzjonijiet spiċċaw waslu biex ikun hemm dewmien inutli u l-elezzjoni każwali għal 7 membri parlamentari oħra nazzjonalisti kellha tiġi posposta b'5 ijiem. B'hekk wasal biex ikun pospost ukoll it-tħaddim tal-mekkaniżmu tal-ġeneru li żied 6 deputati nisa lil kull partit. Il-Gazzetta Kulħadd komplet tinnota kif il-mossa tal-kandidata Janice Ketkuti li ma tikkontestax l-elezzjoni każwali u minflok tieħu post mara oħra bil-mekkaniżmu tan-nisa wassal biex tilfet is-siġġu fil-Parlament il-kandidata Emma Portelli Bonnici, kandidata li rċeviet resistenza kbira mill-fazzjoni konservattiva tal-partit ta' Bernard Grech minħabba li hija iżjed liberali. Dan fil-waqt li din l-istess fazzjoni ta' Adrian Delija għadha ma nsitx li Emma Portelli Bonnici kienet waħda minn dawk li flimkien mad deputati Ivan Bartolo u Markentni Sammut ġabru l-firem biex jitneħħa mit-tmexxija tal-partit Adrian Delija. Minħal oħra l-establishment nazzjonalista kien favur il-kandidata tiegħu. Madankollu Bernard Grech għażel li salva ġildu u ħapas lura u ħalla lil Ketkuti tagħmel din il-mossa favur il-fazzjoni ta' Adrian Delija sabiex dawk ta' kontra l-establishment ma jikkontestawx it-tmexxija tiegħu. Bernard Grech ġie ignorat ukoll meta ta' ordni biex ma jikkritikawx fil-pubbliku. Fost l-oħrajn id-deputat Awċi Alex Borch ħareġ jgħid li għadha trid tittieħed deċiżjoni dwar it-tmexxija ta' Bernard Grech fil-partit. Dan fil-waqt li wara li min imexxi l-partit irid jikkunsidra l-ammont kbir ta' voti li kiseb. Hawnhekk il-Gazzetta fakkret kif m'hemm xejn ġdid fis-suppost ġdid ta' Alex Borch hekk kif huwa fil-fatt jirrappreżenta lil klikka ta' Giovanna De Bono li qed twettaq vendetta fuq Chris Said u l-establishment li tant ħadmu kontrija. Fil-waqt li l-elezzjonijiet każwali ħadmu favur l-establishment nazzjonalista li ra kandidati antiki tiegħu jerġgħu jsibu posthom fil-Parlament, l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija kompla jawwar fil-ferita tal-establishment b'interventi pubbliċi. Fihom huwa enfasizza l-fatt li r-riżultat elettorali kompla jġib fix-xejn id-diska tal-establishment u ta' Bernard Grech li taħtu saru xi avvanzi kbar, xi ħaġa negata mill-elettorat li taħla akbar telfa elettorali fl-istorja ta' Malta sovrana.